forse non è la dichiarazione alla sigla. L'ASEP è un fil trend a Deu, il governo Malti che lui questione dal tanker Salamis, che lui posizioni soda, no? U legittima all-aħħar, u l-fatt li sammejna sod, nemmen jien li bat sinjal ċar ħafna lil-kulħadd. Sinjal ċar tagħna huwa li aħna ħankomplu għaddejjin bil-obbligazzjoni internazzjonali ta' Malta, sadalejl stess salvajna 80 persuna oħra, imma m'aħniex lestin inkunu tapit. Jiġifieri jekk aħna nieħdu l-obbligazzjoni internazzjonali tagħna kif qed nagħmlu bis-serjetà u b'impenn sħiħ, nistennew li ħadd ieħor jagħmel l-istess ukoll. Nixtieq ringrazzja wkoll minn qalbi lill-Prim Ministru Taljan Letta li daħal f'din il-kwistjoni u hemm sabiex tinstab soluzzjoni fir-rigward tal-każ ta' dan it-tanker. Dr. Muscat, is-sem tat-Taljani. L-arranġament li nitlaqa biex dajt qasir l-Italja. Kif daħlet fl-istampa l-Italja? X'wassal għal da u kien xi hemm forsi xi tip ta' arranġament biex Malta tieħu daw 80 li ġew salvati fi 3 ta' filgħodu u Taljani jieħdu t-tanker? Lela. U ħaġa oħra minnaħ tal-Libja. Kien hemm commitment mill-Gvern Libjan li jaċċettom lura it-tanker mar lura kif rid il-Gvern Malti? Mela ma kien hemm l-ebda tip ta' horse trading. Jekk hija l-mistoqsija tiegħek. Xem minn dan, kienu żewġ każijiet totalment separati minn xulxin u il-ftejn f'dan ir-rigward kien laħaq sar ferm qabel, x'ngħidu hekk, ma kien hemm dan ir-rescue. Min-naħa tat-Taljani għaliex daħlu fiha kien ilhom fiha mill-Unet it-Taljani kienu huma li ħadu d-distress call u kienu huma wkoll qalulna li m'għandniex għalfejn niddubitaw li jekk kien illi bagħtu l-tanker lura l-Libja u għaliex bagħtu lura l-Libja x'hekk jgħidu r-regoli internazzjonali kif ukoll il-fatt li dan it-tanker kien għadu kif tiegħek mill-port ta' Qoms ifisser li t-tanker u l-kaptan qed jikkonsidra dan il-port bħala wieħed safe. U allura l-regoli internazzjonali jgħidu that you go to the nearest safe port, l-kaptan kien jiraġ minn Qoms jfisser li jikkonsidra bħala safe allura jerġa' jmur lura fil-Libja. L-awtoritajiet Libjani dejjem u rewna l-disposizzjoni tagħhom li aċċettaw lura fil-fatt tajjeb li ngħid li fil-lejl inqala dal-inċident kien hemm każ ieħor fejn l-awtoritajiet Taljani illokaw għajsa oħra persuni li nġabret minn vapur tork li ma vapur tork ħadu lura l-Libja. Ġifieri fuq din mhix hemm l-ebda tip ta' kwistjoni. La Malta u l-Italja kif ukoll il-Libja f'dan il-qasam ferma tiegħi u rrid insit anke l-Greċja f'dan ir-rigward qegħdin jaħdmu tajjeb ħafna flimkien. Prim Ministru. Il-fatt li l-Kummissarju Ewropew Cecilia Malmström għaddi dak il-kumment li Malta issa tieħu in-nies li jkunu resju fuq il-bahar, taħseb li tista' b'xi mod ittebba r-reputazzjoni ta' Malta? Jien naħseb il-reputazzjoni ta' Malta hija waħda li tagħmel timkina tagħmel l-obbligazzjonijiet leġittimi tagħha. Malta ma tistax jiġi mistennija illi terfa' dak li hu taħaddi. Il-Kummissjoni fil-waqt li nirrispetta l-pożizzjoni kemm tal-Kummissarju personalment, kif ukoll tal-Kummissjoni Ewropea, l-Kummissjoni qalulna aċċettawhom u mbagħad naraw f'Settembru. Għalija dik mhix l-ebda tip ta' biex ngħidu hekk konsolazzjoni u fil- U aktar importanti minn hekk mhijiex kwestjoni ta' dawn il-mitruħ li kienu abort, hija kwestjoni ta' prinċipju. Li kieku aċċettajna dak il-prinċipju, hemmhekk kien jiġi imminat is-sistema kollha fil-fehma tiegħi ta' search and rescue u tiftaħ il-bibin berra għal naħseb abbużi u anke reġim totalment ġdid. Allura dak li kien qegħdin ngħidu aħna mhux fuq il-mitruħ. Xi jkun hemm min jgħidlek ma nasew għamiltu dal-plejtu fuq mitru mbagħad min irruħ daħħaltuhom jiema x'int min irruħ kienu fi kwistjoni ta' ħajja jew mewtu aħna l-obbligazzjonijiet tagħna nżommuhom. Dawn il-mitruħ ma stajniex naċċettawhom anke li kienu kieku kienet persuna waħda. Ma stajniex naċċettawha għax konna nibtlu s-sistema kollha ta' search and rescue u tiftaħ il-bibin berraħ għal fil-fehma tiegħi.
l-Italjan kellhom għall-ewwel mill-informazzjoni li għandna li t-tanker biex jiġbolhom u t-tanker kif inhu fid-dover tiegħu ġabarhom u mbagħad id-dover tiegħu kien li jmur lura lejn nearest port of call. Aħna l-punt li urtana bħala gvern kien li għandna dokumentazzjoni bil-miktub fejn il-master tal-tanker qed jgħid isma' iddeċidejna li nibqgħu sejrin Malta biex ma ntilfux ħielu flus. Din mhijiex kwestjoni ta' ħielu flus, hija kwestjoni ta' regoli internazzjonali. Ir-regoli internazzjonali jgħidu ċaru tant li tmur to the safest and nearest port of call. Libta il-każ kien hemm. Fin-negozjati li saru mal-Italja x'offrit Malta biex is-sitwazzjoni ġiet riżolta. U l-Italja ġiet mitluba mill-Kummissjoni Ewropea biex taċċetta dawn l-immigranti u t-tlet mistoqsija jekk l-Italja fl-opinjoni tiegħek għamlet żball li tat protezzjoni lill-vapur li kiser il-liġi internazzjonali. Mhux ħanna nagħti ġudizzju fuq il-gvern Taljan nista' ngħid hija li b'din il-kwistjoni konna qegħdin aħna flimkien mat-Taljani diskussjoni tkontinwi. Verżjoni ta' Malta, l-verżjoni tal-Italja ta' żewġ stati membri kienet l-istess. Dwar dak li ġara, il-gvern Taljan ħass raġunijiet tiegħu li kellu jieħu dan it-tanker min-naħa tiegħi bħala gvern Malti aħna għamilniha ċara ma' kull pajjiż u anke mal-istituzzjonijiet kollha li taħt l-ebda ċirkustanzi ma konna ħa nippermettu lil dan it-tanker jidħol f'pajjiżna. Konna lesti li naraw każijiet ta' emerġenza medika fil-fatt. Tabib tal-forzi armati mar darbtejn, li nas darbtejn biex jara s-situazzjoni. L-informazzjoni li għandna hija li l-persuna li kellha subgħija maqtuħ u anke problemi b'żewġ iswabu wara kien qiegħda fil-klinika tal-vapur. Il-tabib ra x'seta' jsir abbord jew jekk kienx hemm bżonn tal-evakwazzjoni ta' din il-persuna, jiġifieri mill-lat umanitarju għamilna dak li kellna nagħmlu, tajna supplies wkoll lill-vapur f'dan ir-rigward. Il-punt tagħna kien jekk ħanaċċettaw dan il-vapur qed nbiddlu r-regoli kollha. U aħna dawk ir-regoli ma konniex lesti żewġ mistoqsijiet importax. Fil-Libja xi ma tgħidu ħarbu numru ta' priġunieri li kienu meħjusin bħala perikolużi ħafna. Minn dakinhar sal-lum meta daħlu dejjem bil-immigranti sar xi extra security checks. U it-tieni ħaġa dal-għodu fuq il-Times għattu l-oppożizzjoni għal li jrid il-Public Accounts Committee jiddiskuti kif jista' jkun